Mela, nilqawkom għall-aħħar parti tal-programm Netajem il-ħin tar ukoll u ħaninaqdu ma' Mattejus Grasso biex ma nżommux għax nafu li għandu impenn ieħor u ma nkunx irrid li ovvjament intelfu nitfgħu lura jiena. Kif inti Mattejus? Tajjeb ħafna, intom kollox sew? Aħna tajbin friski llum aktar kmieni mis-soltu konna hawnhekk, jiġifieri inti mdorri tqum kmieni wkoll, jiġifieri mhux ħanajdlek isma'. Għal kollox fejn tilħaq tagħmel ħafna affarijiet, jiġifieri. Eżatt. Isma' hekk meta tqum forsi b'xi burdata naqra ħażina hekk u tgħid isma' llum mhux talli mhux ħanoqgħod attent tal-saħħti għal dak kollu li rid nagħmel talli isma' mhux darba ngħixu suq. Kollox. Ħammexxi. Kif tista' tbiddel forsi l-ħsieb? Eżatt, illi ħafna minn nies jieklu anke fejbien minħabba l-emozzjonijiet. Mela jew biex niċċelebraw, jew tant għandna dwejja, jew għax ma nafxux ħanaqbdu nagħmlu għax aħna bord. Allura tajjeb ħafna inti semmejt xi ħaġa qawwija illi meta tkun taf illi m'għandekx aptit jew tħoss li m'għandek aptit tagħmel xejn u trid tirribella, il-fatt li inti taf illi ħadd iekol jew qed tiekol għax qed tirribella diġà huwa pass importanti. Trid tidentifika għalfejn qed tiekol, ħalli inti tifhem daqsxejn aħjar lilek innifsek. Issa, meta tkun burdata negattiva li sabu fejbin huwa illi leħfef ħaġa illi inti tgħid grazzi. Mela l-mod tal-kelma hija ngħidu jiena frustrat, jien naf għax kont qed naqsa metri hawnhekk u nħsilt jew għax għandi sal-qiegħ tal-qalziet imxarrab u għandi ġurnata bih. Tgħidlu grazzi tal-li xarrabtni. Kif? Tgħidlu grazzi tal-li xarrabtni pereżempju. Le, mhux però tajt isma' jiena qiegħed hawn bil-qiegħda, ngħid grazzi li għandi saqaf fuq rasi, hemm min m'għandux. Grazzi li għandi parajnej biex inkun nista' nuża l-laptop, għandi d-dawl biex il-betri ma taqax, għandi n-nifs biex nibqa' għaddej ġurnata sħiħa, għandi l-enerġija biex inkun nista' naqdi n-nies. Jekk letteralment taqbad isu rutina, taqbad elogju, grazzi, minn ġewwa l-burdata ħadd inbidel ferm. U apparti li ħadd ħossok aħjar, ħadd ikkontrolla ħafna iktar kemm se tiekol. Għax kif qed ngħidu ħafna nies jieklu anke sforz in-nervi. U ma nkunux qed niklu normalment affarijiet li huma daqshekk sustanzjużi. Tipikament ninfexxu fit-sokkor jew hemm min imbagħad jiżviluppa anke il-vizzju misħud tal-alkoħol jew vizzju misħud iktar minnu tas-sigaretti. Allura kemm importanti illi l-bidla ssiraw fuq. U jekk ngħidu grazzi ta' kull ħaġa nitfa' żejra li għandna mill-ewwel anke l-istress ta' ġofina ħajjinbidel, ġifieri dik kollha. Allura jien appella anke min jaħdem ġo ambjent stressful, jien għandi l-lussu li hawnhekk ħafna mill-ħin inkun għall-kwiet nista' naħdem għall-kwiet. Allura dawn affarijiet nista' nagħmilhom waħdi bil-kwiet. Imma imqar ninqalgħu minn fejn qegħdin u tgħidin naf mort sal-changing room, mort sal-bathroom, waħdek u imqar titkellem jekk innifsek tgħid grazzi jara illi jiena għandha ħaqqa tnej, għandi flashing biex niflaxxa. Hemm min joqgħod bil-barmil u joqgħod jaħsel u jnaddaf u tajjeb jiġifieri kultant ma napprezzawx l-iktar affarijiet ovvji. Imma l-aktar affarijiet ovvji l-aktar ħajbdulna l-burdata f'daqqa. Tagħmel sens sejbien. Tagħmel sens u sabiħ il-ħsieb pożittiv, ġifieri li kemm jista' jkun inkunu biex naqqat ma tiegħek kemm qed tgħidilna biex kemm jista' jkun inkunu pożittivi il-parir tiegħek. Il-parir li tirringrazzja, pereżempju, inti tgħid grazzi lid-direttur għax ikum ma tkunx inti ikollna taqlib fil-programm, iddur fuq Roberta u tgħidilha thank you għax meta jiena neħel inti timlili u inti tinkoraġġini u eċetera. Tkun bil-kontra. Le, ngħinu xulxin. Tgħinu xulxin, dika anke team building, ovvjament hija b'saħħitha ħafna. Fil-familji narawha di ħafna fejbien illi nkunu pronti biex niġġudikaw biex nattakkaw, biex ngħidu grazzi u prosit jew inkoraġġament u għeda. U jgħidu illi bniedem mingħajr ikel ma jgħix għal iktar minn 60. Però mentalment ma nkunux qed ngħixu jekk nistgħu ngħidu hekk jekk ma nkunux qed naqalgħu għal grazzi jew prosit għal aktar minn 60. Jiġifieri it-tnejn importanti biex nibqgħu ngħixu kif suppost sura ta' nies. Grazzi ħafna Mattejus, mhux ħanħoddu iktar ħin illum. Grazzi. Tajtna pariri interessanti għaliex naf li għandek impenn ieħor. Grazzi ħafna tal-li kont magħna u aħna żmien dejjem anke ħanitkellmu miegħek. Jiena naf li mort anke kellek btala l-Amerika u bat fil-jmiss insaqsik naqra fuqha wkoll. Ma tantx kienet btala, ta' ma insomma, vale ħidma. Grazzi ħafna Mattejus, grazzi. Lilkom. Mela, hemmhekk minn